Na durjan kësterësu shoki ataj gërës bdollin për një tahon fitini round, punt miksu me në drota wihet-wihet loba li kienet konfront bejnë në timjet linë sa bu fëzëu që truf tal klasifika. Aldian në konfront zëu shtimjet alek rridu punt massimi na dur bë që konsolidau poston për liders tal kampionat fëlluat li shoki a rridu 3 punti bëshin alau me lakar post tal klasifika. Rezultat të din loba në stau najdu li kien wihet gjost. Alħin jitwali l-loba kienet bilanċjata b'Xewkija jirnexxilhom ikunu huma li jmorru fil-vantaġġ iżda nadur wet u reazzjoni tajba minkejja li labu għal xeħin bi plejer anqas huma rnexxilhom jiġu premjati għall-isforzi tagħhom biex kisbu l-gowl ta' drota art fil-logħba. Lejn tmiem il-logħba wkoll nadur kellhom it-tieni plejer imkeċċi biex bekk mal-aħħar tisfida tar-referi il-nadur spiċċaw jilabu b'disa' plejers. Kienu nadur li ħarġu aktar aggressivi mill-avversarju kienu perikolużi wara biss 30 sekonda lob minn azzjoni ta' Anthony Portelli difiża ta' Xewkija naqset li tikklerja u finalment il-ballun spiċċa għand Claudio Antunes li minn pożizzjoni ideali spara Oli. Fis-sitt minuta waslet ir-risposta ta' Xewkija fejn xutta Chris Camilleri għadda minn qalb id-difiża l-ballun wasal għand Basil Cibweza li daħal mit-tieni lasta iżda. L-attakkant ta' Xewkija għalkemm kien waħdu fil-kaxxa ikkonkluda ftit barra. Minuta wara xutt ta' Claudio Antunes għadda ftit Oli u fit-23 minuta frikik ta' Alex Simoncic ta' Nadur Youngsters falla il-Mila. Il-logħba kompli tkun bilanċjata biż-żewġ difiżi ikunu superjuri għall-attakkanti biex għall-ħinijiet twal kellna ftit azzjonijiet fuq iż-żewġ lastin. Qabel tmiem l-ewwel taqsima waslet l-aħjar okkażjoni ta' skor għal Nadur Youngsters meta Kyle Russell ġie waħdu qudiem il-goalkeeper Jonathan Schwireb bil-goalkeeper jimblokka x-xutta l-attakkant ta' Nadur u d-difensur ċentrali Patrick Camilleri kompli jikklerja l-periklu għal corner. Mill-istess corner imbagħad il-ballun spiċċa barra l-kaxxa għand Claudio Antunes li kellu x-xutt tiegħu imdawwar b'diffikultà għal corner mill-goalkeeper Jonathan Schwireb ta' Xewkija biex bekk l-ewwel taqsima intemmet mingħajr goals. Għattini taqsima, Xewkija ħarġu aħjar mill-avversarji uħol ukoll pressjoni fuq id-difiża avversarja. L-isforzi tagħhom kienu ippremjati fit-8 minuta meta r-referi Marco Borċ ordna penalti għal fawl ta' Peter Paul Buttigieġ fuq Manuel Xerri u Chris Camilleri poġġa lil Xewkija fil-vantaġġ biex xottihom l-spot kick. Nadur irnexxielhom jirkupraw u wet u reazzjoni għal dan il-gowl fit-13-il minuta kienu periklużi minn frikik ta' Alex Simoncic daqa teras ta' Charles Merċiqa ta' ftit Oli. Fil-15-il minuta ta' t-tieni taqsima ta' ħwida fil-kaxxa ta' Xewkija wara frikik ta' Simoncic biex finalment kien Claudio Antunes li għalkemm kien malar tipprova idawwar il-ballun għal ġewwa iżda t-tentattiv għadda barra. Fl-20 minuta kien Jonathan Schwireb goalkeeper ta' Xewkija li salva parzjalment daqa teras ta' Charles Merċiqa minn frikik ieħor ta' Simoncic u mit-taħwida d-diviża ta' Xewkija b'xi mod irnexxiela dbiegħet il-periklu fost diversi wkoll tentattivi tal-attakkanti ta' Nadur li jikkonkludu. Fis-27 minuta ta' tieni taqsima Nadur spiċċaw jilagħbu b'10 players. Hawnhekk Claudio Antunes jiġi muri t-tieni karta safra għal simulazzjoni biex bekk Nadur kellhom jilagħbu l-kumplament tal-logħba bi plejer anqas. Madankollu Nadur xorta komplew jinsistu u fit-38 minuta ta' tieni taqsima kisbu il-gowl ta' dro. Minn corner ta' Alex Simoncic kien Jeffrey Mejla li jola tajjeb u bir-ras xeħed fix-xibka. Il-logħba kompli tkun bilanċjata u eċitanti r-riżultat jibqa' nċert sal-aħħar fejn fl-ewwel minuta ta' ħin mogħtiżejjed mir-referi kienu Xewkija li resqu viċin li jskurjaw meta minn cross ta' sostut Paul Rapa Basil Cibweza bil-ras ikkonkluda tajjeb biex Steve Sultana salva mingħajr wisq diffikultà. Fit-tielet minuta ta' ħin mogħtiżejjed tal-darb'oħra Xewkija jkunu perikolużi permezz ta' xutt ta' sostut Joseph Azzopardi wara cross ta' Christian Buġeja li għadda Oli. Fir-raba' minuta mbagħad ta' ħin mogħtiżejjed ir-referi Marco Borċ kaċċa lil Peter Paul Buttigieġ meta ġemuri t-tieni karta safra għal fawl f'nofs il-ground biex Nadur spiċċaw jilagħbu b'disa players. Riżultat finali għalhekk Nadur Youngsters wieħed, Xewkija Tigers wieħed, kontrolla din il-logħba referi Marco Borċ. Sejvier attart drota wieħed kontra Xewkija Tigers, leaders kontra tim tal-aħħar posta klassifika żewġ punti mitlufa jew punt miksub illum. Naħseb aktar punt miksub għax kif ġiet il-logħba morna minn taħt fit-tieni ħaf
U rrna xilna nġibu l-gol, t-kacċilna kadu, għaw, t-kacċilna kadu, ma stajnix, ma nafxin kif konna se nġibu rizultat, ma set piece u, kanna ħafna set pieces, konna nlakif ħafna minnom, ma fl-axħar wasal l-gol, naħseb il-rizultat ta' dro, xewkija labu ta' loba, tajba ħafna l-lum, stennejnija minn għandhom għax improvjaw l-axħar loba repollansile, ta' una loba tajba, naħseb kontent ħafna bil-punt għax stajna maħadna xejn. Punt tajjeb. Qed fl-ewwel post issu. Noqogħdu għandna l-miliet fl-ewwel post nistgħu ngħidu. Dell li fl-ewwel ħinijiet tal-logħba ħriġtu aktar aggressivi mill-avversarji. Iżda mal-ħin xewkija bdew jidħlu fil-logħba u rridu ngħidu li fl-ewwel fażi tat-tieni taqsima xewkija kważi kienu superjuri fuq. Ħala, fil-bidu mal-li kważi mal-li bdiet il-logħba ħloqna ċans tajjeb ħafna. Konna sfortunati. Kadu ġu qoddi mill staw u laqtu ħażin naħseb spiċċa barra l-ballu. Imma mbagħad xewkija ħadu l-konfidenzu u bdew jaftuna ftit u fil-fatt fit-tieni taqsima rebħu penalti u marru minn fuq. Labu tajjeb, tawna logħba tajba ħafna. Imbagħad aħna ġilidnu għax l-aħħar logħba ma kellx hemm telfa u ifhem qatt ma sabiħ titlef u irna xilna bil-grinta tat-tim tagħna dur, irna xilna nġibu punt li kontent bieħu. Issa minn din l-logħba intom ħriġtu wkoll b'żewġ plejers imkaċċija, Claudio Antunes u anki Peter Paul Buttigieġ. Issa għandna f'lockdown il-plejers itkaċċew jislu oħrajn u għall-logħba li jmiss, jalla dawn minn jidħol f'logħu juri li jagħti logħba biex il-logħba li jmiss li l-coach iġagħlu jkollu iżjed problemi għal ma ħajilab. Għandhom ċans minn ħajidħol għandu ċansu biex jilab. Jagħmel jiena ċert mill-22 player kemm kulħadd kapaċi jilabu, għaliex m'għandhomx jilabu logħba minnhom jilabu jien jilabu tfal minn tan-nadur stessu. Patrick Camilleri dro ma nadur fl-ewwel logħba ta' tieni round tista' tgħid bidu pożittiv għalikom wara li matul l-ewwel round kellkom bidu diffiċli. Ejja, hemm bdejna bit-tajb fit-tieni round, stajna ġbarna żewġ punti oħra mal-punt li ġbarna, imma sfortunatament ma ħadniex vantaġġ tal-plejer inqas. Dell li fil-bidu tal-logħba għadhom tu xiftit ma set iljajtu kelkom ftit minuti fejn id-difiża wkoll għaddiet minn momenti ta' paniku. Iżda aktar madda l-ħin aktar bdejtu żidu fil-logħba, partikolarment fil-bidu tat-tieni taqsima esprimejtu l-aħjar logħob. Fil-bidu konna ftit shaky, it-tim għad fadallu ftit ximprovja f'ċertu postijiet u f'ċertu ħinijiet. Irridux ninsew li xewkija għadhom tielejn mill-second division. Allura hemm dik in-noqqas ta' esperjenza ftit miż-żgħażagħ li hemm fit-tim. Allura sakemm tirkopra naqra ndumu naqra biex niġu ftana. Wara li mortu fil-vantaġġ mill-azzjoni ta' penalti għaddejtu wkoll momenti fejn stajtu forsi żidu il-vantaġġ iżda hekk kif bdew jagħmlu reazzjoni nadur minkejja li tkaċċilhom l-attakkant ewlieni tagħhom Claudio Antunes bqajtu sofru wkoll reazzjoni tagħhom. Aha, hemm li tkaċċa l-Brażiljan tagħhom jisna bqajna naqra lura m'għadniex vantaġġ dak il-plejer iktar. Kif qatt li tiġi noqqas ta' esperjenza forsi anke xi ftit tal-għajut tgħid niddefendi l-gowl li għandi fil-vantaġġ imma dak huwa l-futbol u xi kultant iżbalju. Punt allura li għawilkom qalbkom fil-ġlida kontra relegation. Aha, da punt importantissimo għaw dan tal-lum. Kif taqbad jeta fadal kważi żewġ rounds, fitiex ġuzi li maħniex sani għu ġiviri, niprofaw l-iktar li nistaw, għat fadal ħafna żmien, mbagħad wiet jaru.